Il-maltemp tal-lejl li għadda ħalla ħsarat strutturali fil-kappella ta' Santa Marija Maddalena f'Ħaddingli, kappella li tinsab viċin ir-rejdar tal-avjazzjoni. Dan wara li 3 bil-lejl sajjetta laqtet il-faċċata tal-istess binja. Dunkar iż-żammit il-kappellan ta' Ħaddingli tkellem dwar il-ħsarat. Per konsegwenza saru xi ħsarat, mod speċjali il-parti ta' fuq tal-kappella fejn jidher li hemm ħsara mhux żgħira. U din il-parti ovvjament affettwat ukoll xi partijiet oħrajn fil-kappella. Il-ġebel inqalaw spiċċa fl-art kemm fuq in-naħa ta' barra tal-kappella kif ukoll fuq ġewwa. Bl-impatt ta' sajjetti xi ġebel tar anke fuq il-pittura titolari u ħalla ħsarat fuqha wkoll. Xi ġebel spiċċa anke 20 metru l-bogħod mill-faċċata. Din kienet it-tieni darba li din il-kappella ntlaqtet minn sajjetta. Nar l-4 ta' frar 1936 sajjetta farket it-tieqa tonda fil-faċċata tal-kappella. 78 sena wara l-kappella ntlaqtet fl-istess post minn sajjett oħra. Din id-darba b'konsegwenzi akbar. Sirt nafda l-għodu wara l-qoddisa tas-sitta, is-sakristan informani li xi ħadd kelmu li jidher kien hemm xi ħsara u ġejt mill-ewwel fuq il-post u ħrajna din is-sitwazzjoni xejn pjaċevoli. Intant ħaddiema tad-Dipartiment tar-Restawr intbagħtu fuq il-post biex jaħdmu fuq il-ħsarat. Il-kappella mbniet kif inhi fl-1646 wara li kienet iġġarfet u ġiet restawrata fl-2007.